Fi żmien 11-il sena pajjiżna għadda minn numru ta' riformi li ħalla il-Partit Nazzjonalista mifni fil-ġlied intern bejn konservattiv u liberali. Innota dan l-opinjonista James De Bono fuq il-Gazzetta Malta Today tal-Ħadd li qal kif dan il-ġlied intern derċar hekk kif il-Parlament ivvota għal emendi aktar b'saħħithom fil-liġi tal-IVF li permezz tagħha aktar nies jistgħu jsiru ġenituri. Fl-artiklu James De Bono imur lura għall-2011 meta għadda ir-referendum biex pajjiżna jidħol id-divorzju. Hawnhekk minkejja rrida l-maġġoranza wara ir-referendum, grupp mill-Partit Nazzjonalista fosthom l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, Austin Gatt u Jason Azzopardi ivvutaw kontra din il-liġi. Fl-artiklu ġie nnotat kif riforma oħra kienet f'Novembru tal-2012 meta daħlet l-ewwel liġi tal-IVF. Hawnhekk James De Bono innota kif il-liġi kienet nofsa sajran biex Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lorenz Gonzi iddaħħal din il-liġi. Fl-2013 kien hemm bidla fil-gvern u sena wara Gvern Laburista daħħal fis-seħħ il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Hawnhekk il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Simon Busuttil Astiena waqt li din daħlet bis-saħħa tal-vot favur ta' Gvern Laburista. Hawnhekk De Bono innota kif il-vot min-naħa tal-Partit Nazzjonalista urid sinjali ta' djufija. Fil-bidu għat-tieni leġislatura ta' Gvern Laburista għaddit il-liġi sabiex dawk f'Unjoni Ċivili jistgħu jiżżewġu. Bl-eks deputat nazzjonalista Edwin Vassallo ivvota kontra din il-liġi. Ftit wara li Adrian Derija sar kap nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista talab mozzjoni biex waqqaf il-lif għal pazjenti bl-IVF. 6 membri tal-oppożizzjoni fosthom l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil talbu għal free vote. Iżda Derija ma laqax din it-talba. B'dawn id-deputati ma marrux il-Parlament sabiex jivvutaw kontra din il-mozzjoni. F'April tal-2018, il-Gvern ressaq mozzjoni sabiex tiddaħħal liġi li hija konformi mal-Konvenzjoni ta' Istanbul rigward il-vjolenza domestika. Hawnhekk kien hemm qasma oħra, hekk kif kien hemm deputati nazzjonalisti bħal Jason Azzopardi, Carol Aquilina u Simon Busuttil li vvutaw mal-Gvern u kontra il-linja tal-kap tagħhom ta' dak iż-żmien Adrian Derija. F'Ġunju tal-2018 id-deputati kollha nazzjonalisti ivvutaw kontra emendi fil-liġi tal-IVF. Riforma oħra kienet f'Diċembru li għadda meta l-Oppożizzjoni issa mmexxija minn Bernard Grech ivvutat kontra il-liġi fuq l-użu responsabbli tal-kannabis. L-opinjonista James De Bono hawnhekk innota kif din il-liġi ddajfet lil Bernard Grech bħala kap nazzjonalista hekk kif kien hemm pożizzjonijiet differenti bejn dik tal-kap u tal-grupp parlamentari nazzjonalista. L-aħħar riforma kienet dik tal-emendi b'saħħithom fil-liġi tal-IVF li Gvern Laburista daħħal fis-seħħ fil-mittjum tat-tielet leġislatura tiegħu. Hawnhekk De Bono innota kif l-element konservattiv għadu fil-Partit Nazzjonalista hekk kif 3 deputati nazzjonalisti Adrian Derija, Alex Borg u Ivan Bartolo ivvutaw kontra id-direzzjoni tal-kap nazzjonalista Bernard Grech. Ma' din il-lista hemm ukoll Carmelo Mifsud Bonnici li qal li kieku seta' jattendi għal din is-seduta kien jivvota kontra ukoll. Dawn ivvutaw kontra minkejja li l-kap Bernard Grech maċċettax li jkun hemm free vote kif rid l-eks kap nazzjonalista Adrian Derija. Intant l-editorjal tal-Gazzetta The Malta Independent on Sunday innota kif il-vot dwar il-liġi tal-IVF wera għal darb'oħra li l-Gvern Laburista bħala front maqut waqt l-Oppożizzjoni Nazzjonalista uriet li hija maqsuma. L-editorjal ta' din il-Gazzetta innota kif 3 deputati ivvutaw kontra il-linja tal-kap Bernard Grech waqt li kien irrappurtat mill-medja lokali li kien hemm deputati nazzjonalisti oħrajn li kienu se jivvutaw kontra ukoll. Il-Gazzetta innotat ukoll kif l-eks kap nazzjonalista Adrian Derija ivvota kontra il-pożizzjoni tal-kap Bernard Grech, xi ħaġa li wkoll kien għamel il-predeċessur ta' Derija Simon Busuttil.